Insellmilkom u nistedinkom għal 55 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. It-tielet ħadd tal-Avvent, il-figura tal-Battista. F'dan il-ħadd jgħaddi kelma qawwija ħafna. X'għandna nagħmlu? Jistaqsuh in-nies, il-pubblikani u s-soldati. Ġwann il-Battista jwieġeb b'mod ċar mingħajr ma jdur mal-lewża, jinsisti fuq il-ġustizzja u l-imħabba fil-ħajja tal-poplu tiegħu. Min għandu żewġ tilbiesi jaqsam ma' min m'għandu xejn u min għandu x'jiekol jagħmel l-istess jgħid lill-poplu. Lill-pubblikani dawk li kienu jiġbru t-taxxi jitlobhom li jkunu ġusti fil-ġbir tat-taxxa. Tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jkollkom tieħdu. U lis-soldati x'għandna nagħmlu jgħidulu? Tisirqu lil ħadd bit-theddid jew bir-rapporti folots tagħkom ikkuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. Ġwann il-Battista ma jxandarx ma' mudija tandiema bi kliem mimli zokkor jew b'mod ħansejħulu hekk devozzjonali, imma jitlob impenn serju biex wieħed jimxi fuq il-kelma u fuq il-liġi ta' Alla. Jitlob lin-nies biex iġibu ruħhom skont il-ġustizzja u l-imħabba. It-triq tal-konverżjoni illi jitlob minnhom hija triq illi titlob serjetà. Titlob mill-bniedem illi jimpenja ruħu biex jgħix skont kif jixtieq minnu Alla l-imbierek. Dan huwa l-messaġġ tal-Battista. Din hija s-sejħa l-indima u l-konverżjoni li l-Battista jagħmel anki lilna illum. Qisu bħal donnu l-Battista jitlobna ngħixu il-ġranet tal-Avvent u tal-miliet mhux f'sakra ta' devozzjoni jew rasna fi sħab, imma jitlobna nagħmlu eżami ta' kuxjenza serju fuq kif inġibu ruħna mal-oħrajn. Ġustizzja u mħabba. Hija triq illi l-mulejt jitlobna inħejjulu biex verament niltaqgħu miegħu li ġej fil-miliet fil-25 ta' Diċembru. Il-kelma tal-Alla tixprunana biex aktar minn qabel nieħdu bis-serjetà is-sejħa nisranija tagħna u nkunu sinjal tal-ġustizzja u l-imħabba li Alla nnifsu juri magħna. Jalla l-kelma tal-Battista tinżel f'qalbna u tbiddilna. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.